Fit-30 ta' Marzu fis-6 ta' filgħodu Elliot Paul Busuttil inqabad mis-CCTV joħroġ mill-karozza ta' Mario Farrugia wara li waqaf fil-wied ta' Ħalqormi. Hekk kif ħareġ minna messa ħidejh b'xugaman u mexa tul il-wied fejn hawn x'aktarx irrekeb f'karozza oħra. Hekk kif bdiet il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Elliot Paul Busuttil li huwa akkużat bil-qtil ta' Mario Farrugia, fil-qorti ħareġ li ż-żewġ irġiel kienu ikunu ħafna flimkien anke ftit jiem qabel ma nqatel. Dan ħareġ meta quddiem il-Maġistrat Astrid May Grima xiet l-Ispettur Wayne Camilleri li spjega kif l-akkużat kien eċitat ħafna meta l-Pulizija marret biex tarrestah. L-arrest sar fid-dar tal-ġenituri tiegħu fejn kien jgħix u kien spjegat li prova importanti għall-Pulizija kienu it-traċċi tad-demm tal-vittma li nstabu fid-dar tal-akkużat. L-uffiċjali spjegaw kif daħlu fir-residenza bil-forza peress li Busuttil kien magħruf li ħarab minn attentati ta' arrest fil-passat. L-ispettur saħaq li l-ġenituri ta' Busuttil deru aktar imħasba dwar il-ħsara fil-bib ta' barra tagħhom milli il-fatt li binhom kienet jiġi arrestat brabta maqtil. Busuttil qalet lill-Pulizija li ħaslet il-post kollu bil-bliċ iżda l-esperti forensiċi imnotaw traċċi ta' demm fuq ħajt barra l-kamra ta' Busuttil. Għall-akkużat qed jidhru l-avukati Edward Gatt u Ismail Bsajla. Il-prosekuzzjoni titmexxa mill-avukati George Camilleri, Maria Xkembri u Kayli Bonnet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Ispetturi Wayne Camilleri u Jean Paul Attart. L-avukati Arthur Azzopardi u Jacob Magri qed jidhru għall-familja tal-vittma. Il-kompilazzjoni tkompli fis-16 ta' Ġunju f'12:10.